Bis-saħħa tal-kontribut ta' bosta entitajiet il-Gvern għadda numru ta' emendi fil-Parlament biex id-DJs Maltin ikollhom iċ-ċans japplikaw għal-liċenzja u jtellaw bosta attivitajiet banqas pis finanzjarju. Ir-regolament il-ġodda neħħu l-bżonn ta' garanzija bankarja ta' 11,000 euro li ma kienx tagħmel distinzjoni fuq il-kobor tal-avveniment. F'każ li post ikun iktar minn 750 metru kwadru, il-garanzija bankarja li se tinżel għal 5,000 euro. Id-DJ popolari Malti Jofen Grek, magħruf aħjar bħala Tinixja, tkellem dwar id-diffikultà li kienu jħabtu wiċċhom magħhom id-DJs fosthom li rridu japplikaw ma' 6 awtoritajiet u polza ta' assigurazzjoni ta' 500,000 euro. Qal li numru ta' artisti mingħajr saħħa finanzjarja kienu jaqtaw qalbhom biex jippjanaw xi avveniment mingħajr ma jiżvujtaw il-kont bankarju tagħhom. Din il-ħaġa tkellimt fuq għaliex kif qed hemm ħafna żgħar illi jixtiequ jagħmlu events u kienet dawn hekk għandek 16 ma jkollokx 11,000 euro biex titfaħħom garanzija għall-bank. Allura ftit kliem qed ngħidlek isma' ma tistax tagħmel event. Issa la marret din ovvjament qed effettwahom tajjeb ħafna. Min-naħa l-oħra ma jfissirx illi m'għandniex l-ewwel health and safety insurance dawk għandhom jinżammu kollha dak huma tajbin. Huma importanti apparti li tajbin. Però mbagħad kien hemm affarijiet oħra li kienu qed jagħmluha impossibbli li DJs żgħar għadhom qed jibdew taqtalhom qalbhom. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall saħaq li d-DJ ma jistax jesprimi lilu nnifsu kif jixtieq jekk il-liġijiet kienu qed jaffettwaw ħażin din l-industrija. F'dal każ derilna li minħabba liġi kif kienet l-espressjoni artistika ta' dan is-settur kulturali li huwa tad-DJs u l-mużika relatata kienu qegħdin jiġu miżmuma lura. U allura derilna li bis-saħħa tal-rappreżentanza legali tagħna tal-Kunsill resqu l quddiem il-proposta li l-liġi tinbidel għal ġid tal-artist. U llum qed nitkellmu fuq kif inbidlet il-liġi ħalli da settur kulturali jifjorixxi. Il-Ministru għall-Internu u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia saħaq fuq l-importanza tal-kompromess bejn l-artist u ċ-ċittadin fil-każ ta' storbju f'żoni residenzjali minn postijiet ta' divertiment. Spjega li l-Pulizija se jiġu mamra bi strumenti li jkejlu il-ħsejjes. Qabel kien hemm numru ta' restrizzjonijiet li iktar li kienu jolqtu huma dawk l-artisti li kienu ħajjibdew fil-mistier tagħhom u għadhom ma jifilħux finanzjarjament. Bil-regolamenti l-ġodda dan ġie simplifikat billi wieħed m'għandux għalfejn jagħmel bank garanti għal attivitajiet li huma ta' ċertu kobor, imma meta wieħed jaqbes l-erja li wieħed qed juża ta' iktar minn 750 metru kwadru, hemmhekk imbagħad hemm il-garanziji li ddaħlu imma ġew hemm naqsa bin-nofs.